Fl-ewwel jum meta bdew l-estimi finanzjarji għall-budget u wara d-diskors tal-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni brabta mal-budget, l-Oppożizzjoni għamet tilmenta fuq il-bagalja li uża il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-jum tal-preżentazzjoni tal-budget. F'seduta parlamentari l-4 f'sinar, id-Deputat Nazzjonalista Carola Aquilina ilmenta għax fuq il-bagalja kien hemm l-Arma ta' Malta. It-tweġiba tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana kienet waħda sketta u diretta. Naħu pjaċiri li l-oppożizzjoni l-kritika lejn il-budget tkun fuq il-bagalja li użajt għall-istess budget. Nifhem li n-nies li jkunu qed jarawna bħalissa probabbli wkoll anke huma għandhom dbissima fuq wiċċhom. Nispera li l-oppożizzjoni fid-dibattiti li qed ikollhom filgħodu fil-għaxija ikomplu jiġu b'dawn it-tip ta' argumenti ħalli verament il-poplu jaraf li ma naħa tal-Kamra tieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn sabiex iva inkomplu nħarsu l-interess tal-Maltin u l-Awċin.